Il-Partit Nazzjonalista kompla bin-narrattiva negattiva u fuqtiet isterika f'attentat id-disprat biex immina lill-Gvern fuq in-nett id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi iddikjara l-imbarazzament ta' sieħbu David Casa li jistħi li hu deputat Malti fil-Parlament Ewropew. Propju qabel ma ġejta hawnhekk kont qiegħed fuq it-telefon ma' l-MEP tagħna ħabib tiegħi David Casa li nsellimlu għal għax-xogħol kbir li qed jagħmel u kienet jgħid li jispjegali kemm kien imbarazzat bħala deputat Malti. Jason Azzopardi attakka kemm felaħ il-programm ta' residenza b'investiment li ġab tant ġit u li sarraf benefiċċji għal kulħadd u li kien kruċjali biex il-Gvern salva eluf ta' impjiegi matul il-pandemija. Jason Azzopardi saħansitra nfex f'attakk kontra l-Europarlamentari Laburisti Maltin li defendew l-interess nazzjonali fil-Parlament Ewropew. X'tmist hija l-erba soċjalisti Maltin? Attakk li rikeb fuq il-kandidat nazzjonalista Christian Mikallef għajjar l-Europarlamentari Maltin tradituri. Nistaqsina min huwa it-traditur ta' Malta? Mikallef mar pass aktar u f'disprament solitu tal-Partit Nazzjonalista kontra kull min ma jaqbilx miegħu, iddikjara li kull min fl-elezzjoni li jmiss se jivvota għall-Partit Laburista ma jaf x'inhu jagħmel u se jkompli jafeċ. Qegħdin idaħluna ġol ħajt u dawk li se jirrealizzaw ħajkun din jafġu iktar detriment għall-pajjiżna. U wara li l-kap nazzjonalista fl-aħħar jimtenna li jekk il-poplu jagħti mandat lil Prim-Ministru Roberta Bela biex ikompli jmexxi l-pajjiż il-quddiem, Malta se timrat u se tkun teħtieġ il-barka tal-Papa u l-fejqan mit-tobba, narrattiva li kompla jippermetwa l-kandidat u s-sindku nazzjonalista Noel Muscat. M'hemmx ċans li Malta tiħurruh jekk jerġa' jitla' l-Labour. Dan kollu jikkonferma kemm il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech huwa medji f'politika tal-passat illi tifret u mhux taqgħad. Iktar minn qatt qabel jiena konvint li din l-elezzjoni tixbaħ dik tas-87.